Għal-ħabta ta' 7:30 ta' 3 filgħodu żviluppaw nirien f'bitħa fejn jinħażen materjal biex jiġi proċessat f'żejt u tip ta' fertilizzant f'impjant tal-waste serve. Fuq il-post ġew imsejħa ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll Pulizija u ħaddiema tal-emerġenza mill-isptar Mater Dei. It-triq quddiem l-impjant kienet magħluqa għal diversi sigħat sakemm tneħħa kull periklu li seta' kien hemm kawża tan-nirien. F'dan il-każ ħadd ma weġġa kif saħaq il-kap eżekuttiv tal-Waste Serve. Malli waslu l-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili ħadu kontroll tas-sit u l-ħaddiema tagħna ġew evakwati fi ftit minuti. Nixtieq nirringrazzja b'mod partikolari l-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili li finqas minn satejn few nar li seta' jkun potenzjalment kbir, għamlu biċċa xogħol tajba ħafna u issa s-sitwazzjoni hija taħt kontroll. Il-kap eżekuttiv tal-Waste Serve Richard Bilocca kompla jispjega li l-impjant ma ġarrabx ħsarat kbar. Le min-naħa tagħna l-impjant li noperaw li huwa l-inċineratur ma ntmers min-nar, l-autoclave laqqas kull mandu ftit ħsara mal-paneling ta' barra ġifieri n-nar ġi contained fil-btieħi ta' barra. L-operat tal-inċineratur jista' jkompli jopera madankollu qed jittieħdu l-prekawzjonijiet kollha sabiex tiġi żgurata s-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema tal-impjant. L-inċineratur ġifieri għalkemm li kien hemm in-nar intfew il-burners kollha bħala safety protocol, l-inċineratur idum sħun għal 3-4 ijiem. Ġifieri inti tkun tista' tistartjah fi ftit minuti issa u jkun jista' jkompli jaħdem, imma dan għandna l-enġiniera tagħna bħalissa n-nies tal-health and safety u ovvjament aħna bħala management noqogħdu fuq rakkomandazzjonijiet tagħhom.